It-tbassir se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Ejja Bett. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Antonello Belesem-ilkom jagħtikom merħba 22 programm mis-sensiela It-tbassir. L-24 ġurnata tal-ewwel kampjonat Malta Premier se tlaqana ma' żewġ konfronti mill-aktar interessanti. L-isfida tal-ġimgħa tkun dik li se tagħlaq il-programm modern hekk kif fil-Victor Tedesco Stadium ġewwa l-Ħamrun it-tim lokali li attwalment jinsab it-tieni bi 15-il punt jilgħab kontra Marsa Xlok li għandhom punt inqas mill-Spartans u preżentement jinsabu t-tielet. Dan ser ikun konfronti ħafna meta tqis is-sitwazzjoni fil-klassifika u għalkemm Ħamrun Spartans se jibdew bħala favoriti jien inqis it-tim Tenso Potenza bħala wieħed perikolus u li kapaċi jagħti logħba lil kulħadd. It-tieni logħba li nixtieq niddiskuti fil-programm tal-lejla hija waħda klassika hekk kif nhar is-Sibt fl-4:30 Valletta u Slima Wanderers ser jiltaqgħu fit-Tony Bezzina Stadium. Iż-żewġ timijiet fil-preżent jinsabu f'forma ħażina. Biss il-pressjoni tinsab fuq Slima Wanderers li ma jistgħux jaffordjaw ifallu iżjed punti jekk iridu jżommu t-tamit tagħhom għal post mal-ewwel set ta' ħajja. Il-kampjonat BOV Challenge se jara l-bidu tat-tieni fażi fit-tmiem il-ġimgħa li ġej fejn issa is-16-il tim se jinqasmu f'żewġ kampjonati, dak tal-ewwel 8 u dak tal-aħħar 8. Fil-kampjonat tal-ewwel 8 il-ħadd fl-4:30 fiċ-ċentinarju ta' Taqali se naraw konfront bejn żewġ timijiet li bħalissa għaddejjin minn forma tajba. Melita kontra Sajrins. It-tim minn San Ġiljan attwalment jinsab it-tieni bi 32 punt u rebaħ 3 mill-aħħar 5 logħbiet li lagħab. Filwaqt li dak ta' San Pawl il-Baħar jinsab ir-raba' flimkien ma' Swieq United b'29 punt kull wieħed, imma ġej minn suċċess ta' 8 b'xejn kontra Mtarfa. Jiena nemmen li se naraw konfront mill-aktar missielet bejn dawn iż-żewġ timijiet fejn l-ispettaklu u l-gols għandhom ikunu l-ordni tal-ġurnata. Mill-kampjonat tal-aħħar 8 għażilt il-logħba bejn Marsa u Vittoriosa Stars li se tkun qed tintlab ukoll fiċ-ċentinarju imma nhar is-Sibt li ġej fis-Satej. Dan ser ikun konfront li fih ir-rebħa hija essenzjali għat-tamit salvazzjoni tal-Marsin u l-Ġirbin. Attwalment Vittoriosa Stars għandhom 12 punt, filwaqt li Marsa għandhom 8. Min se jnexxielu joħftituh fit-tmiem id-90 minuta? Jiena lissa se naqafaw. Infakkarkom li wara riklami se nsibu l-kummenti ta' Roberto De Brincat għal dak li hu futbol internazzjonali. U mbagħad wara il-kwoti u l-previżjonijiet miġuba lilkom mill-isponsor tagħna Ejja Bett. Bħal dejjem infakkarkom li jekk tridu tilagħbu fuq xi waħda mill-logħob li qegħdin nippreżentawlkom, qisu li tagħmlu dan b'mod responsabbli. Ħudu ħsieb. EjjaBett.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. EjjaBett.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Nirringrazzja l-Antonello tal-kontenut li provdilna u issa ngħaddi biex nagħti t-tbassir tiegħi dwar żewġ logħbiet mill-Kampjonat Premier Ingliż u żewġ logħbiet mill-Kampjonat tas-Serje A fl-Italja. Programm fl-Ingilterra li hemm bosta logħbiet interessanti, it-tnejn li għażilt ta' dan it-tbassir huma Tottenham Hotspurs kontra Arsenal u Everton kontra Manchester United. Tottenham kontra Arsenal l-ewwel logħba debut għal Igor Tudor fit-tmexxija tat-tim ta' Spurs wara li nħatar fil-ġimgħa li għaddiet hemm proprju jiffaċċja lil-leaders tal-klassifika. Ċertament li mhux ħajkun debut faċli għal Igor Tudor, però tajjeb li wieħed iħares lejn l-istatistika li turi li meta Tudor daħal matul l-istaġun kemm ma' Lazio u kemm ma' Juventus fl-istaġun li għadda dejjem kiseb riżultati pożittivi. Jiġifieri il-partari ta' Spurs jittamaw li l-coach Kroat ikompli fuq din it-trend, min-naħa l-oħra Arsenal jittamaw li jiksbu it-3 punti biex isaħħu aktar posthom fil-quċċata tal-klassifika.
Żgur li mhux ħatkun logħba faċli, però meta wieħed ħares li l-klassifika ma jistax ma jgħidx li Arsenal jibdew bħala favoriti li jiksbu it-3 punti minn dan il-konfront. It-tieni logħba Everton kontra Manchester United, test mill-aktar insidjuż għal United li taħt it-tmexxija ta' Michael Carrick jidhru li qabdu ritmu tajjeb u pożittiv. Ovvjament it-tama tagħhom hija li jiksbu post fil-UEFA Champions League fl-istaġun li jmiss. Kif għedt mhux se tkun logħba faċli għall-tim ta' United, Everton f'darhom jagħtu logħba lil kulħadd qed ikollhom staġun pożittiv u nazzarda ngħid li din hija logħba li ħatkun waħda bilanċjata fejn ir-riżultat ta' draw naħseb li jkun l-aktar wieħed mistenni bejn Everton u Manchester United. Fir-rigward tal-kampjonat tas-Serje A, iż-żewġ logħbiet li ħanitkellem dwarhom huma Juventus kontra Como u Atalanta kontra Napoli. Juventus kontra Como. Juventus li wara sensiela ta' riżultati pożittivi minn mindu ħadd mexxija Luciano Spalletti dawn l-aħħar 3 ġimgħat sofrew ftit tal-riżultati negattivi, inqalgħu mill-Koppa Italja, sofrew telfa umiljanti kontra Galatasaray fil-UEFA Champions League, però forsi fuq din ikollna ċans nitkellmu aktar fid-dettall waqt il-programm il-Kamra Sportiva. Ġew draw f'darhom mod drammatiku kontra Lazio u s-sibt li għadda tilfu wkoll mod drammatiku ġo Stadio Meazza kontra Inter f'logħba mimlija kontroversja. Żgur li tkun logħba diffiċli għat-tim ta' Spalletti, jaffronta tim li jilgħab futbol tajjeb, immexxi minn coach żagħżugħ b'mentalità pożittiva, bosta players mill-aktar interessanti, però ovvjament jekk Juventus iridu jilħqu l-objettiv minimu tagħhom għal dan l-istaġun li huwa post fil-UEFA Champions League minn hawn il-quddiem, speċjalment f'darhom, ma jistgħux jibqgħu ifallu aktar punti. Tajjeb li nfakkar li rebħa għal Como tfisser li fil-waqt Juventus ikompli daqqa ta' ħart oħra fil-ġlieda l-post fil-UEFA Champions League, Como jersqu aktar qrib ta' Juventus u din hija xi ħaġa li wieħed tajjeb li jżomm in konsiderazzjoni għal din il-logħba. Atalanta kontra Napoli, żewġ timijiet li għandhom coaches li huma magħrufa li jilagħbu bil-back three. Pratikament iż-żewġ timijiet qed jilagħbu bl-istess sistema tattika dik ta' 3-4-2-1 li pratikament biex nagħti ftit idea ġenerali teżiġi li t-tim li jilagħab bis-sistema irid jilagħab man to man il-ground kollu ma' kull plejer. U hija sistema offensiva, però hija sistema wkoll mill-aktar perikoluża jekk ma tintużax b'mod tajjeb. Atalanta li fil-kampjonat għaddejjem minn forma tajba kien fil-UEFA Champions League sofrew telfa ta' 2-0 kontra Borussia Dortmund barra minn darhom, filwaqt li Napoli bit-tajjeb u l-ħażin ta' Conte xorta waħda jibqgħu għaddejjin, iżommu l-pass ma' Inter u Milan fin-naħa ta' fuq tal-klassifika għalkemm naħseb li t-tama li Napoli jerġgħu jirbħu l-kampjonat għat-tieni darba konsekuttiva taret marrieħ definittivament. Jiena għal din il-logħba impoġġi lill-Atalanta bħala favoriti li jiksbu it-3 punti minn dan il-konfront. Nirringrazzjakom tal-li issegwu l-kontenut li intellaw f'din il-paġna, infakkarkom li id-bassir jiġi miġjub lilkom bl-għajnuna ta' Ejjabet u nistedinkom biex tkomplu issegwuna bil-kontenut li għandna fil-jiem u fil-ġimgħat li ġejjin. L-aqwa esperjenza lokali fuq ejjabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. ejjabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqa Ejjabet.
Dejjem ilab b'mod responsabbli.